Identifikat post f'Ħalfar biex isir ċentru loġistiku. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Joseph Muscat waqt konferenza bl-isem Beyond This Economic Horizon, organizzata minn EY Limited, li matula kien ippreżentat rapport b'ħames proposti li jistgħu jgħinu biex pajjiżna jaħtaf l-opportunitajiet eżistenti għal aktar tkabbir ekonomiku. Iċ-ċentru loġistiku jrid ikun wieħed ta' ċertu kobor u se jsir permezz ta' ftehim mas-settur privat. Dan se jkun post fejn l-attività kollha marbuta ma' trasport, loġistika u distribuzzjoni ta' merkanzija kemm għal skop nazzjonali u anke dak internazzjonali issir minn operaturi diversi. Ħalfar huwa meqjus ideali peress li qrib il-Port Ħieles li l-Prim Ministru ndika li huwa diffiċli li jingħata aktar art. Dan għaliex ma jixtieqx li l-Port Ħieles jikber aktar mill-villaġġ ta' Birżebbuġa, minflok jippreferi li l-Port Ħieles itejjeb il-produttività tiegħu. B'kuntrarju għal dan fid-diskors tiegħu, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li jixtieq li l-kunċett tal-Port Ħieles ikun estis ukoll f'żoni oħra. Il-Prim Ministru żied jgħid li tliet ġimgħat ilu iddiskuta l-loġistika u kif pajjiżna jixtieq jaħdem flimkien ma' Jack Ma, il-fundatur tas-sit popolari tax-xiri Alibaba. Intant fost il-proposti konkreti li EY jippreżentaw brabta mal-loġistika kien hemm li titwaqqaf aġenzija li sservi bħala one-stop shop u li tikkoordina l-proċessi kollha u li jsir titjib fl-infrastruttura loġistika filwaqt li jkunu żviluppati programmi edukattivi relevanti għas-settur. Joseph Muscat stqar li huwa diżappuntat bil-mod li bih il-burokrazija dbiet lin-nies milli jkollhom aċċess għall-finanzi. Huwa qal ukoll li sal-aħħar ta' Settembru il-Gvern se jara li dawk li għandhom karta tal-identità Maltija jkunu jistgħu jibdew negozju online f'inqas minn ġimgħa. Barra minn hekk il-Gvern se jintroduċi sistema liċenzja ġenerali kummerċjali li tkun aktar razzjonalizzata u aktar faċli għall-utent. Kellu wkoll kliem ibes għall banek li minn xi daqqiet jillimitaw l-aċċess għall fondi.